Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea b'suċċess waslet għat-tisħiħ tal-impenn tal-pajjiżi membri flimkien ma' pajjiżi terzi għal paċi, il-prosperità u l-ġid fis-soċjetà. Sostniet dan il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca meta indirizzat it-33 sessjoni tal-Assembleja Parlamentari bejn l-Afrika, l-Karibew, il-Paċifiku u l-Unjoni Ewropea li saret f'pajjiżna bħala parti mill-Presidenza Maltija. Fid-diskors tagħha qalet li l-povertà tmewwet l-aspirazzjonijiet u x-xewqat kollha tan-nies. U għalhekk il-politiċi u l-mexxej għandhom jarfu li l-bżonn li tinqeleb il-povertà m'għandix biss titqis bħala karità, iżda ġustizzja mistħoqqa. Quddiem għexieren ta' delegati minn madwar id-dinja l-President Alex sostniet li l-ħidma ta' min qiegħed f'pożizzjonijiet ta' poter għandha tkun iddirezzjonata biex jinqerdu l-inġustizzji fl-istituzzjonijiet. Il-President hemmed bl-appell sabiex flimkien inkomplu naħdmu biex tassew titwettaq il-bidla sostenibbli li tippromovi d-dinjità ta' kulħadd.